L-Ispiritu tal-mulej qed jistri fuqi, ħanati xhieda ħajja ta' twemmieni, jislifni l-qawwa tiegħu biex inxandar kull imkien li żbaħ aħbar is-saltna ta' Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Hekk ħut il-eżiż illum fil-Vanġelu se niltaqgħu ma' Ġesu li jfakkarna fid-don tal-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu meta jiġi fina jfakkarna dak kollu li qalilna Ġesu. Ejjew minn issa stess nibdew nixxenqu dan id-don tal-Ispiritu Santu li diġà rċivejnieh kemm fil-Magħmudija, kemm fil-Griżma, u żmien li qegħdin ngħixu issa u żmien tal-Ispiritu Santu. Għalhekk bitħejjija għal din il-laqgħa mal-mulej fil-kelma tiegħu fl-Ewkaristija fl-għaqda ta' bejnietna, ejjew issa nitolbuh maħfra għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int li tiftaħ dirajk lill-midinbin u taħfrilhom, mulej ħniena. Inti r-raj it-tajjeb li tara fin-naġ tiegħek, Kristu ħniena. Int li dejjem tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-Qudiesa qegħdin nofruha għar-Roħ Vincent Camilleri. Nitolbu. U Alla, inti taqqat il-fidi tiegħek flimkien, il-fidili tiegħek flimkien, fil-fehmiet kollha tagħhom, u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamel li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jixtieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja iqlub tagħna jifqu fis-sod fejn hemm tassew ilena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fis-Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-pagani u l-Lut flimkien mal-kapijiet tagħhom ftehmu li jumiljaw lil Pawlu u lil Barnaba u jħaġruhom. Malli saru jafu b'dan, ħarbu lejn Listra u Derbi, bliet tal-Ikonja, u fl-inħawi ta' madwarhom, u hemmhekk għadu jxandru l-Evanġelu. F'Listra kien hemm raġel bil-qiegħda, marid b'riġleħ, kien magħtuf mit-twelid u qatt ma kien mexa. U sama lil Pawlu jitkellem. Dan ħares leħ sewwa u ra li kellu fidi biex ifieq u qallu: iqaf fuq riġlejk. Dak qam minnu fih u beda jimxi. Billi raw dak li għamel Pawlu, il-kotra tan-nies bdiet tgħajjad bil-sin tal-Ikonja. L-allat niżlu fostna taħt is-sura ta' bniedem u lil Barnaba sejħulu Zeus u l-Apostlu Pawlu Ermi għax hu l-aktar li tkellem. Il-qassis ta' Zeus li kellu t-tempju tiegħu ħdejn il-bieb ġie fil-bieb gniedes imżejnin bil-kuruni u flimkien mal-poplu rid joffrihom b'sagrifiċċju. Malli semgħu b'dan l-Apostli Barnaba u Pawlu ċartu l-bishom, resqu malajr lejn il-ġemgħa u bdew jgħidu u jgħidu: ħbieb, hemm x'intom tagħmlu? Aħna wkoll bnedmin li ngħixu u nħossu bħalkom, bnedmin li ġejna inħabbrulkom l-Evanġelu biex tħallu dawn l-idoli firħa u dduru lejn Alla l-ħaj li jagħmel is-sema u l-art u l-baħar u kull ma fihom.
fl-modi huwa ħalla l-ġnus kollha jimxu fit-triq. Madankollu ma naqas li jagħti xhieda fuq u nnifsu bil-ġid li jagħmlilhom meta jagħtihom ix-xita mis-sema u l-frott fi żmienu. U hekk ixebbaħħom bl-ikel u jimlilhom qalbhom bil-għena. Imma b'dan il-kliem bil-kemm setgħu iżommu lill-poplu li ma joffrulhomx sagrifiċċju. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Mhux lienna mulej, mhux lienna, iżda lill-ismek sebbaħ. Mhux lienna mulej, mhux lienna, iżda lill-ismek sebbaħ għat-tiba u l-fedeltà tiegħek. Għaliex għandhom jgħidu l-ġnus fejn hu Alla tagħhom, fis-smewiet u Alla tagħna u jagħmel kull ma jogħġbu. Fid-dewdeb huma l-Allat tagħhom, xogħol ta' ydejn il-bniedem. Imberkin intom il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Is-smewiet huma smewiet tal-mulej, imma l-art u ta' lill-bniedem. Mhux lienna mulej, mhux lienna, imma lill-ismek sebbaħ. Alleluja, alleluja. L-Ispirtu Santu jgħallimkom kollox, jgħid il-mulej, u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u ħarishom dan hu li jħobbni, u min iħobb lili jħobbu wkoll il-Missier, u jien ukoll inżommu u nurrieħ lili nnifsi. Ġuda li ieħor mhux l-Iskarjota qal lil Ġesu: Mulej, din kif inhi li inti se turi lilek innifsek u mhux lid-dinja? Ġesu wieġbu: Jekk xi ħadd iħobbni jħares kelmti, u missieri jħobbu, u aħna niġu u nagħmlu għandu. Min ma jħobbnix ma jħares kliemi, u l-kelma li qegħdin tisimgħu mhijiex tiegħi, imma tal-Missier li bagħatni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom, imma d-difensur l-Ispirtu Santu li l-Missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu jagħlaq b'kelma qawwija ħafna. Ġesu jgħidilna mad-difensur l-Ispirtu Santu li l-Missier jibgħat f'ismi jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li jettilkom. Din il-kelma sempliċi u qasira li l-Ispirtu Santu jfakkarna dak kollu li jettilkom hi kruċjali ħafna għalina. Xi tfisser il-kelma ifakkarkom? Il-kelma ifakkar, jekk immorru għal kelma Griega, dik li ġifieri dik li bija għandna l-Vanġelu ta' San Ġwan l-oriġinal, il-kelma jfakkarkom hi l-kelma zikkaron, kelma Griega, li jekk ikonna naqilbuha għal Malti pur, hi jirrendi preżenti. Xi ġifieri? Jiġifieri x'in aħna qegħdin naqraw il-kelma t'Alla, x'in rajna dan l-istess Vanġelu u dak li qalilna Ġesu, mhux qed infakru xi ġrajja li saret 2000 sena ilu. Maħniex naqraw bħalma pereżempju naqraw l-istorja u kellna storja pereżempju tal-dikjarazzjoni tal-indipendenza jew tal-mument tal-ħelsien. Jew xi dikjarazzjoni li forsi kitbu l-kavallieri fl-istorja ta' Malta. Dik inkunu niftakru naqraw xi ħaġa li ġrat fil-passat. Lanqas mi reenactment, bħalma ġieli nagħmlu reenactment tal-Astedju l-Kbir pereżempju.
u joħroġ wieħed li jibes tal-Grammastru u jgħid l-istess affarijiet. Dak jgħidulu reenactment. Il-kelma zikkaron tfisser li xin aħna naqraw il-Vanġelu fil-Knisja, dak il-misteru, jiġifieri dak l-episodju mill-ħajja ta' Ġesu ikun jiġri issa fil-ħajja tagħna u anki jekk moħħna jkun x'imkien ieħor għandu l-qawwa li jibdilna. Bħal meta jien inkun għaddej mit-triq u nara tnejn jitkħu, dawk jistgħu jaffettwawni. Jew nara tnejn jiġġieldu u jistgħu jaffettwawni wkoll. Nara reklam fuq billboard jista' jaffettwani. U l-istess x'in naqraw il-misteri, x'in naqraw il-biċċiet mill-ħajja ta' Ġesu mill-Vanġelu. L-Ispiritu Santu li għandna fina jirrendi preżenti dak il-misteru. L-istess jiġri fil-Qudiesa. Minn hawn ftit ieħor jien naqra parti oħra mill-Vanġelu, il-parti tal-konsagrazzjoni. Ta' meta Ġesu waqqaf l-aħħar ċena. Dak hu Vanġelu ieħor li jinqara fil-Qudiesa. Kieku ma jkunx hemm dan l-Ispiritu Santu li jfakkarna, jiġifieri li jarġi jirrendi preżenti permezz tal-kliem tas-saċerdot u l-azzjoni li nkunu nagħmlu dak li jagħmel Ġesu fl-aħħar ċena, kieku l-ħobs jibqa' ħobs u l-imbejt jibqa' mbejt. Però permezz ta' dan id-don tal-Ispiritu Santu li dawn il-ħobs u l-imbejt jinbidlu fil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Issa aħna dan l-Ispirtu qiegħed fina u dan l-Ispirtu qiegħed jigwidana u jigwidana għall-verità. U kemm hu importanti nafdaw aktar fl-Ispiritu Santu. Għax anke jekk kemm tlieta fuq mejda qegħdin jieklu u t-tlieta qed inifittxu r-rida talla u qed iħallu l-Ispiritu Santu jaħdem fihom, anke jekk forsi ma jaqblux bejniethom, ma jfissirx li hemm kontradizzjoni fl-Ispirtu. Forsi l-Ispirtu jkun iqanqal f'individwi differenti, emozzjonijiet differenti biex l-affarijiet jippurifikaw ruhom jew għax kollu skop akbar għall-futur. Eżempju klassiku ta' dan hu id-dixxipli waqt li Ġesu kien qiegħed jiġi mislub. Ma kellhom spirtu, kien kollox ħażin fihom le. Dak il-ħin forsi l-istess spiritu jgwidahom biex imorru jinħebew. Għax kien jiġri kieku ma marrux jinħebew fiċ-ċenaklu, kieku ma qabdidhomx dik il-biża'. Kieku forsi kienu jispiċċaw morru jiddefendu lil Ġesu u bħala konsegwenza kienu jisalbuhom il-kol ma' Ġesu. U l-Knisja kienet tispiċċa hemmhekk. Però l-Ispirtu li jenna jigwidana l-kull wieħed waħda minna fi triqat differenti għax Alla jara l-istampa sħiħa. Aħna tendenzjalment naraw biċċiet. Aħna naraw biċċiet għax naraw l-istorja parti parti. Aħna qegħdin ngħixu l-mument ta' issa, nafu x'ġara ftit ilu tajnih interpretazzjoni, nippjanaw għal għada, però ma nafux se jiġri. Alla jara dan kollu ħaġa waħda. Alla jara kollox preżenti. Għalhekk jew nafdaw fih. U jew inħallu dan l-Ispirtu li jutana li qiegħed fina jgħajja tabba missier ikompli jmexxina hu. Jew nitolbuh biex dawn il-misteri li qegħdin niċċelebraw ikomplu jirrendulna lil Kristu preżenti biex bil-qawwa tiegħu ikompli jibdilna. Fiskiet nitolbu fuq dan. U jew issa b'kuraġġ risqu t-talb tagħna, jew nitolbu għall-Papa, għall-isqifijiet, għas-saċerdoti, għal dak kollha li huma msejħa biex ixandru l-kelma. Jew nitolbu għalina l-koll biex dan iż-żmien tal-pandemija aħna nkomplu nfittxu u narfu l-Ispirtu Santu x'inhu jgħidilna. X'inhu jgħidilna kemm bħala individwi, kemm bħala familji, kif ukoll bħala Knisja
u bħala soċjetà. Irresqulek mis-sirħanin ukoll quddiemek il dawk kollha qegħdin ibatu, mo speċjali għal dawk li minħabba l-pandemija forsi qed isofru ħafna għax huma weħidhom u għal dawk kollha li huma inqas ixxurtjati minnha. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuti bis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mejdejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitla' quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu u l-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna, sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla ta' smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ogħla ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej intilajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk da' l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċ reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej
inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajr, għax għoġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar Vincent, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatrilna wkoll l-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Sem a distin
U jew issa nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għajt u imla rruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana. Bi Kristu sidna, il-mulej ma'kom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej, roddu ħajr lill-Alla. U jew issa nduru lejn Omna Marija u nitolbu t-talba li xtaqetna nitolbu minn dan is-santwarju. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nagħmel. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nagħmel. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġiftejk Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt ta' nagħmel. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Salvatur li fdejtna l-kol.